Kif intom? Illum qed nitkellmu dwar il-wera tal-Messija. Tinsewx tafsu like u subscribe? Grazzi li jisseguna. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. F'dak iż-żmien, il-mulej is-sokta jkellem lil Aħaz u jgħidlu: itlob sinjal għalik mingħand il-mulej Alla tiegħek f'qiegħ l-art jew fl-għolja tas-smewwiet. U Aħaz wieġeb: ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U l-profeta wieġeb: isimgħu mela, dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lil Alla tiegħi. Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Araw, ix-xebba titqal u tilet iben u ssemmih Emanuel. Ħajjidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja tal-mulej il-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija. Għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Ħajjidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Min jista' jitla' fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdeħin fuq qalbu safja? Min ma jagħtix ruħu għal fruwa? Ħajjidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Ħajjidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Bidu tal-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Pawlu għaddej ta' Kristu Ġesu imsejjaħ biex ikun apostlu maħtur għall-Evanġelju ta' Alla. Dan hu l-Evanġelju li Alla kien wiegħed permezz tal-profeti fil-Kotba Mqazza dwar Ibnu Ġesu Kristu Siedna li skont it-tnissil tal-ġisem twieled minn nisel ta' David u skont l-Ispirtu Santu ġie rivelat bħala l-iben ta' Alla b'kull qawwa permezz tal-qawmien mill-imwiet. Bih aħna rċevejna l-grazzja tal-appostolat biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi il-bnedmin fost il-ġnus kollha għal ġieħ ta' ismu. Fosthom tinsabu intom ukoll imsejħin biex tkunu ta' Ġesu Kristu lil moħbubin kollha ta' Alla li jinsabu Ruma imsejħin biex ikunu qaddisin. Grazzi lilkom u sliem mingħand Alla missierna u Siedna Ġesu Kristu. Alleluja, alleluja. Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Emanuel. Alla magħna. Alleluja, alleluja. Ara mill-Evanġelju skont San Mattew. It-tnissil ta' Ġesu l-Messija sar hekk. Ommu Marija, wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien, sarethom bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandar quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibata bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, tirlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, xejn la tibża tieħu għandek lil martek Marja, għax dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. Jista' jkollha iben u inti ssemmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Dan kollu ġara biex isseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Emanuel li bil-sinna jfisser Alla magħna. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħal il-martu għandu. Tanu l-aħħar ħadd tal-avvent qabel il-miliet. Il-qari tal-lum jirrakkonta l-istorja ta' Ġesu. Fil-istorja, fil-fatt bdiet żmien twil qabel Ġesu, meta Alla qal lis-Sultan David li wieħed li joħroġ min-nisel tiegħu kien se jsaltan għal dejjem. Il-poplu Ludi kien ilu jistenna żmien twil ħafna lil dan id-dixxendent speċjali ħafna ta' David. Imbagħad, fl-ewwel qari, il-mulej ikellem lis-Sultan Aħaz. Alla jgħidlu: itlob sinjal għalik mingħand il-mulej Alla tiegħek. Imma Aħaz ma kellux fidi sieħa Alla u ma rridx jitlob. Sa frattant, Alla xorta ma jċedix u xorta jagħti sinjal lil Aħaz. Ix-xebba titqal u tielet iben u semmih Emanuel. Qed jitkellem fuq dixxendent speċjali għal darb'oħra min-nisel ta' David, il-Messija. U imbagħad 700 sena wara Aħaz, anġlu jgħid: Ġuseppi bin David,
dak li tnissel fija, Marija, ġej mill-Ispirtu Santu. Jista' jkollha iben u inti semmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. U l-Messija, Marija, ix-xebba Verġni kienet ilha b'Ġesu, hekk kif Alla kien wiegħed. Dan l-iben ġej mill-linja David u se jsaltan għal dejjem. L-isem ta' Ġesu ifisser Alla u salvazzjoni u l-isem Emanuel ifisser Alla magħna. Meta aħna nkunu ma' Ġesu, Alla fil-fatt ikun magħna għax Ġesu huwa Alla u miet u qam mill-mewt u tana salvazzjoni għax jħobbna. Fit-tieni qari, Pawlu jsejjaħ lilu nnifsu għaddej ta' Kristu, Ġesu. Il-kelma Kristu, il-kelma Griega għal-Messija. Ġesu jsejħilna biex inkunu apostli u jibgħatna nxandru l-aħbar it-tajba tas-saltna tiegħu lid-dinja kollha. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!